Il-Maltin issibhom kullimkien u mhux l-inqas fir-Renju Unit. Tul is-snin kienu 20,000 li emigraw lejn dan il-pajjiż għal ġejjieni aħjar. Bosta minnhom għandhom ukoll id-dritt li jixħtu l-vot tagħhom fl-elezzjoni ġenerali. tvmnews.mt tkellem ma' dentista Marija Brinkat li flimkien ma' żewġa ilhom għal dawn l-aħħar 20 sena jgħixu u jaħdmu l-Iskozja. Qalet li din mhix l-ewwel darba li vvotat fl-elezzjonijiet fir-Renju Unit. Mela l-atmosfera meta jkun hawn elezzjoni ġo Scotland hija differenti milli kif nafuha Malta. Dejjem issir ġimgħa, ma jkunx hawn kulħadd jibqa' imur ix-xogħol, kollox normali. Hija ġurnata li tħossha verament bħal ġranet oħra. Jitkellmu fuqha, però mhijiex xi ħaġa li anke x-xogħol joqogħdu attenti kif jitkellmu mhijiex xi ħaġa li titkellem fuqha il-ħin kollu. Però darba u iżjed kummenti fuqha minħabba li n-nies qed jinħassu li mhumiex ċerti eżatt il-min ħajvvotaw. Lejlet l-elezzjoni u għadhom b'ħafna mistoqsijiet. Il-kirurgu Malti James Asa ilu għal dawn l-aħħar 25 sena jgħix u jaħdem l-Ingilterra. Qal li għall-kuntrarju tal-aħħar elezzjoni, il-partiti ewlenin għadu 7 mil il-bot mill-kwistjoni Brexit. Saħaq li l-elettorat tkellem l-aktar dwar il-kwistjonijiet li joqtuh fil-ħajja ta' kuljum. Bħala kirurgu li mens direttament ma' sistema tas-saħħa Ingliża, il-kirurgu Asa qal li temi oħra li ddominaw il-kampanja elettorali kienu is-saħħa u l-edukazzjoni. Suġġett għal qalbi ħafna huwa bħala tabib hija l-futur tal-NHS li hija suġġett ta' interess enormi għal poplu fir-Renju Unit, speċjalment minħabba problemi tal-waiting lists għadhom sejrin strikes, speċjalment mit-tobba żgħar, u l-futur u l-funding inċertezza. Hemm kwestjoni wkoll tal-futur tal-edukazzjoni statali. Fl-istess waqt jidher li bosta Maltin oħra mhumiex daqstant interessanti f'dawn l-elezzjonijiet. Fosthom Teddy Kassar li 45 sena ilu ħalla Malta u llum pensjonant. Issa dik il-verità, jisu ħadd ma interessat, mhux bħal ma dik l-atmosfera li kien hemm Malta u xi ħadd ma tisma' la fil-karozzi, la f'tal-linja, la fix-shopping. Ħadd ma tisma' jitkellem fuq il-politika, ħadd. U waqt li l-indikazzjoni juru li l-Partit Laburista mistenni lura fil-gvern, bħal Teddy huma bosta fir-Renju Unit li qalu li kienu għadhom indeċiżi se jagħmlu bil-vot tagħhom f'din l-elezzjoni.